Il-kompilazzjoni tal-Albaniż Daniel Muka li jinsab mixli biqt il-doppju li seħħ ta' Sliema fit-18 ta' Wissu se tibda tinstema' nhar il-ħamis li ġej. Muka jinsab mixli li fost oħrajn flimkien ma' persuni oħra qatel il-Chris Pandolfino u Ivor Maciejowski u li seraq b'aktar minn 2300 euro f'ġojelleriji u oġġetti oħrajn mill-istess residenza. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Nadine Lija talbet lill-prosekuzzjoni biex il-ħamis li ġej tressaq ix-xhieda kollha sabiex tkun tista' tiddeċiedi dwar jekk hemmx biżżejjed provi biex l-Albaniż jitpoġġa taħt akkuża. Dakinhar mistennija jiġdu żewġ uffiċjali tal-Pulizija li wettqu l-investigazzjoni dwar il-każ, l-Ispettur James Grech u l-Ispettur Colin Sheldon flimkien ma' surġent tal-Pulizija. L-Ispetturi qalu lil qorti li huma ma ħarku l-ebda xuta issa, anke fid-daw tal-fatt li l-inkjesta dwar il-qtil għadha għaddejja. Muka tressa l-qorti nhar il-ħamis li għadda u wieġeb mhux ħati għal 10 akkużi miġjubin kontrih. L-avukati tiegħu ma jagħmlu l-ebda talba li ħelsien mill-arrest. Iżda kienu talbu biex psikjatra fil-ħabs jeżamina l-istat mentali tiegħu għax qalu li għadda minn trauma kera. L-Albaniż ta' 25 sena ġie arrestat mill-Pulizija fil-25 ta' Wissu meta kienet jistaħba f'dar abbandunata fil-Furjana. Wara kif żvela Net News inqabad filmati tal-kameras tas-sigurtà f'ta' Sliema ftit wara qtil. Intant fil-qorti reġa' semma kif Daniel Muka u ħoħ kienu daħlu fil-ħanut ta' Diamonds International lebsin parrokki u nuċċalijiet tax-xemx armati b'arma tan-nar u mazza u serqu eluf ta' euro f'ġojellerija mill-ħanut f'Tinje. Inċidentalment tefa' ta' ġebla l-bot kien hemm il-Maġistrat Nadine Lija, dak iż-żmien persuna pajżana fejn kellha tixhed dwar dak li rat 3 snin ilu. Hija avżat lill-avukatu u l-prosekuzzjoni b'dan kollu, iżda żewġ naħat ma sabu l-ebda oġġezzjoni li tkun li tmexxi l-kompilazzjoni. Għal qraba tal-vittmi f'dan il-każ qed jidhru l-avukati Joe Giglio u Roberta Bonello.